Dan il-Gvern irrikonoxxa l-limiti tiegħu u permezz tal-baġit tal-2017 intervjena bl-aktar mod massiġġ biex dawk l-istrati tas-soċjetà li ħassew mhux igawdu u li mhumiex mixin il quddiem jibdew igawdu mill-ġid ta' dan il-Gvern. Kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru f'konferenza tal-aħbarijiet l-għada li kien ippreżentat il-baġit. Fi kliem il-Prim Ministru, il-familji u n-negozji fehmu li dan il-baġit huwa parti minn direzzjoni politika bil-għan li l-ġid jasal għand kulħadd. Dan il-budget intlaqa b'mod tajjeb ħafna mill-poplu, l-poplu in ġenerali, mill-korpi kostitwiti, minn dawk kollha ikkonċernati u jidher ċar ħafna lill familji u n-negozji fehmu sewwa li dan huwa budget parti minn pjan, parti minn roadmap ta' dan il-Gvern. Il-Prim Ministru notan li tant kemm il-familji Maltin qegħdin f'qagħda aħjar milli kienu 3 snin u nofs ilu illi llum hawn sens ta' diċenza prevalenti li fil-budget wieħed ma jħares biss lejn se jakkwista imma jifhem li hemm minnu iktar batut li kellu ikun mejjun. Fil-fema tiegħi dan il-budget juri that li għalina prosperity is with a purpose. Il-fatt illi aħna noħolqu l-ġid, il-ġid mhuwiex għan fih innifsu. Konna qed nistressjaw, ħanibqgħu nistressjaw il-bżonn tal-ħolqien tal-ġid tax-xogħol tal-pro-business għas-sempliċi raġuni biex imbagħad jkollna biex nagħmlu miżuri bħal dawn. Il-Prim Ministru fisser kif dan il-budget jindirizza r-realtà ta' strati differenti tas-soċjetà fosthom il-pensjonanti u l-familjari li jieħdu ħsiebhom kif ukoll koppji bitħul baxx li għandhom it-tfal. Filwaqt li fakkar li s-sostenibilità tal-miżuri hija kruċjali. Dawn huma miżuri sostenibbli. Dawn mhumiex miżuri sporadiċi illi huma ta' darba biss. Dawn huma miżuri li huma kkostjati, illi nafu li pajjiżna jista' jiflaħ u illi fil-waqt li ħanamluhom id-deficit ħajerġa' jkun qiegħed jonqos. Min-naħa tiegħu Deputat Prim Ministru Louis Grech qal li dan il-budget huwa wieħed kredibbli biżżejjed illi ra s-sostenibilità tal-ekonomija. Fi kliemu fisser li budget tajjeb huwa wieħed li jara fil-bilanċ bejn it-tkabbir ekonomiku u l-ġustizzja soċjali u l-Gvern għamel propju dan. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spjega li ngħatat impressjoni żbaljata lin-nies tal-middle class ma ħadux benefiċċji. Fakkar li kull min inqatatlu t-taxxa fl-aħħar snin se jkompli jgawdi minn din il-miżura li tfisser 42 miljun euro aktar fil-bwiet ta' dawn il-familji.